L-Awditur Ġenerali dispost biex imur quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi ħalli jispjega fid-dettall ir-rapport qiebes li ħejja dwar il-Power Station il-ġdida tal-gass f'Dellimara. Dan qalu l-Awditur innifsu fi stqarrija fejn innota r-reazzjoni qawwija li kien hemm għal dan ir-rapport illi tfassal mill-Uffiċċju tal-Verifika. L-Awditur fil-fatt innota b'interess u sodisfazzjoni d-diskussjoni pubblika estensiva illi tqanqlet wara l-pubblikazzjoni tar-rapport, speċjalment id-dibattitu li kien hemm it-tnejn fil-Kamra tad-Deputati. Diskussjoni li ġiet xprunata mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Dan il-pass li ħal kap tal-Partit Nazzjonalista biex isir dan id-dibattitu ġie deskritt mill-Awditur bħala pass li jgħin mhux ftit biex jintlaħqu l-miri prinċipali tal-NEO, jiġifieri illi jitħares l-użu tajjeb tal-fondi pubbliċi kif ukoll il-promozzjoni ta' governanza tajba. Huwa f'dan il-kuntest l-uffiċċju segwa b'attenzjoni kemm dak kollu li ntqal fil-Parlament kif ukoll dak irrapportat fil-medja wara l-pubblikazzjoni ta' dan ir-rapport. L-uffiċċju ħa nota ta' kull kritika li saret u huwa lest biex il-qudiem f'seduti tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi meta jiġi mitlub fejn u kif ikun meħtieġ jiċċara u jikkjarifika xi kwistjonijiet li jkun hemm brabta ma' dan ir-rapport. Aktar kmieni matul il-ġurnata Net News staqsa r-reazzjoni tal-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali wara li l-Prim Ministru sejjaħ dan ir-rapport jibes bħala blueprint għal proġetti futuri. Dan apparti li saqsejna dwar is-serq ta' 100 miljun fis-sena bl-użu tal-Power Station tal-gass. L-Awditur minħatiegħu qal illi f'dan l-istadju l-uffiċċju ma xtaqx iżid ma dak li nkiteb fir-rapporti li sejjaħlu estensiv u dettaljat. Fil-fatt huwa dan l-istess rapport li sab nuqqasijiet serji fil-mod kif intażel il-Konsorzju Electrogas li wieħed mid-diretturi tiegħu huwa s-sit tal-kumpanija sigreta 17 Black.